titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni liħlont fili sbir mal-univers inżewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dala minnu fih fittixtek fil-għaxija mal-lejl tifinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt għadni niġġerra ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fiex id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifinix ma ġġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-warda tal-ġnien tiegħek u dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq ġo f'ommok u l-kliem li kanta rriħ sejħatlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni id-damdam kull imkien staqsejt għalik li kontra u ma weġibni ħadd fittixtek fil-bliet kollha u ma ltqajt miegħek qatt inqala minn ġo fija ja xewka tal-uġien u l-ħadd ma ngħid il-lejla tas-sigri tagħna xfih li miet il-qalb ittek-tek mingħajr ma femet xejn